B'investiment ta' żewġ miljuni u €500,000 il-Ministru għat-Trasport Ian Borg ħabbar ta' skemi li għandhom lan li jinċentivaw il-qalba fil-kultura tat-trasport għal waħda iżjed sostenibbli. F'konferenza tal-aħbarijiet qrib charging point ġdid tal-karozzi elettriċi f'Ħal, Dr. Borg qal il-Gvern qed jalloka €600,000 għal dawk is-sewwieqa li jiskrappjaw il-karozza antika tagħhom biex jixtru waħda li taħdem bl-elettriku. Dawn se jingħataw benefiċċju ta' €7,000 waqt li dawk li ma jiskrappjawx il-karozza se jingħataw €6,000. Kumpaniji kummerċjali li jażlu li jibdlu l-flotta l-waħda elettrika wkoll huma intitolati għal għotja ta' €200,000. Il-Ministru għat-Trasport Ian Borg ħabbar ukoll skema ġdida b'investiment ta' €100,000 biex is-sewwieqa jaqilbu l-magna tagħhom biex inaqsu l-emissjonijiet. Biex issir il-qalba l-Gvern se jagħti għotja ta' €800. Il-konverżjoni hija magħrufa bħala dual diesel fuel li tuża kemm diesel u petrol fl-istess ħin. Il-Ministru Borg ħabbar ukoll li l-Gvern qiegħed jestendi l-iskema tal-iskrappjar tal-karozzi b'allokazzjoni finanzjarja ta' €1,500,000. Is-sewwieqa se jingħataw għotja ta' bejn €800 u €2,000. Il-Ministru Ian Borg saħaq li dawn l-iskemi jgħinu lil dawk li jippreferu jkollhom il-karozza privata tagħhom biex dan il-mezz jitħaddem b'mod sostenibbli. Nafu illi mezzi alternattivi tat trasport wallu dawk qegħdin ninċentivawhom bħal roti il-moturi tal-elettriku, roti tal-elettriku, imma mbagħad għandek il-vettura privata li tibqa' popolari mal-Maltin. U allura qed ngħidulhom isma' jekk inxorta ħadd ixtri vettura privata ixtrija ta' kategorija li tniġġes inqas jew saħansitra tal-elettriku. Il-Gvern ħaseb ukoll għal-għotjiet ta' €3,500 għal min jirreġistra quadricycle jew mutur tal-elettriku ġdid. Għotja oħra ta' €400 se tingħata lil min jixtri pedelec jew tricycle tal-elettriku ġdid. B'allokazzjoni ta' €80,000 il-Gvern se jagħti għotja sa massimu ta' €25,000 lil dawk li jinvestu f'tagħmir sabiex isewwu jagħtu servizz lil vetturi elettriċi. Il-Ministru Borg saħaq li s-sena li għaddiet aktar minn 1860 persuna ibbenefikaw mill-iskemi tat-trasport. Qal li dan juri li kien hemm numru sostanzjali li jażlu li jaqilbu għal mezz iżjed nadif ta' trasport. Fil-fatt sal-aħħar tas-sena l-oħra ġew allokati €1,350,000 li ssarfu fi kważi 230 karozza tal-elettriku ġdida fit-toroq Maltin. Dan fil-waqt li dawk li għamlu dan il-pass ibbenefikaw ukoll minn eżenzjoni mill-ħlas tat-taxxa ta' reġistrazzjoni u l-liċenzja tat-triq. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.